Ġiet inaugurata fabbrika ġdida b'investiment ta' kważi 7 miljun euro fl-Imrieħel. Din il-fabbrika tal-kumpanija Consolidated Biscuits se tkun qed tagħmel il-prodotti popolari tas Sunshine Snacks. Din il-fabbrika ġdida ġiet inaugurata mill-Ministru għall-Ekonomija, Fondi Ewropej u Artijiet Silvio Xkembri. Iddeskriva l-kumpanija bħala storja ta' suċċess fl-industrija Maltija. Kien 43 sena ilu meta l-Consolidated Biscuits għaqdet flimkien azzjonisti Maltin ma' azzjonisti minn Trinidad u bdew jipproduċu il-gallettini f'pajjiżna. Ma' żmien fil-linja ta' produzzjoni mal-gallettini u l-crackers żdiedu numru ta' snacks popolari taħt l-isem ta' Sunshine Snacks. Illum din il-kumpanija timpjega 150 ħaddiem u tesporta lejn 25 pajjiż fosthom il-Kanada, ir-Renju Unit, il-Libanu u l-Ġordan. L-importanza ta' dal-investiment madwar 7 miljun euro investiment fabbrika ġdida state of the art sabiex naraw li kollha iktar effiċjenta tibqa' fabbrika reżiljenti u sabiex tkun f'pożizzjoni li tkun tista' aktar b'mod b'saħħtu tesporta l-prodott tagħha lejn barra mill-pajjiż. Aħna pajjiżna bħalma nafu s-suq lokali huwa wieħed relattivament żgħir u allura rridu naraw kif kumpaniji bħal dawn inkomplu nassistuhom sabiex ikunu iktar effiċjenti jkunu jistgħu jikkompetu ma' kompetituri oħra barra l-pajjiż. U dak huwa l-messaġġ u anke l-politika ta' dal-gvern sabiex naraw kif fabbriki b'mod partikolari anke f'dan il-każ f'dawn is-setturi inkomplu nassistuhom ħalli jkunu iktar reżiljenti għax fl-aħħar mill-aħħar dawn huma fabbriki li jikkreaw opportunitajiet tax-xogħol tajbin ġewwa pajjiżna però jikkontribwixxu wkoll sabiex ikun hemm iktar diversifikazzjoni fl-ekonomija tagħna u allura l-ekonomija tagħna tibqa' waħda dik reżiljenti. Jean-Pierre Attard, iċ-Chairman ta' Endis li hija responsabbli għall-amministrazzjoni tal-oqsma industrijali tal-Gvern u faċilitajiet relatati magħhom qal li l-entità mhux biss tipprovdi appoġġ lil kumpaniji ġodda f'pajjiżna iżda toffri appoġġ lil kumpaniji stabbiliti bħal Consolidated Biscuits li jkunu se jaspandu biex tgħinhom jilħqu l-għanijiet tagħhom. Minnaħa tiegħu iċ-Chairman tal-Consolidated Biscuits, Dr. Alec Mizzi, qal li din hija ġurnata importanti għall-kumpanija li qed tara l-operat tagħha jespandi fi spazju ġdid ma' mar b'tamir teknoloġiku adattat għas-swieq tal-lum.